Ippjanar ħażin mill-Ministru Austin Gatt iwassal biex eluf ta' passiġġieri idumu ħafna aktar biex jaslu fejn jixtiequ. Tnaqsu r-rotot diretti fil-waqt li oħrajn qed iduru ma' ħafna rħula qabel imorru l-Belt Valletta. Il-ġimgħa jum ieħor ta' trasport pubbliku min-naħa tal-Arriva hawnhekk fil-venda tal-Belt Valletta sitwazzjoni marret kemm xejn għall-aħjar qed naraw fuq ix-xelluk tiegħi anke t-tinet li ġew installati bil-bankijiet fejn qed jista' jistenna mingħajr ma jkun taħt il-qilla tax-xemx iżda min-naħa l-oħra fuq il-lemin tiegħi qed naraw ukoll qatt ta' nies jistennew in-nuqqas ta' karozzi tal-linja għadu qiegħed jinħass u n-nies għadhom qegħdin jilmentaw dwar ċertu rotot li kienu draw u li issa mhux qegħdin hemm u jriduhom lura. Il-bira għalidna li għal-belt, mill-belt morna l-ħamrun, il-marsa, għalġajna tħalna fej l-isptar u bata ispiċċajna unnek il-Furjana. U tal-Mater Dei, per eżempju, kelkom... Sissa ma nafx, pero kienet sewa li titlaq mill-irħula. Naħseb li jaw il-problema li jaw li qed jieħdu ħafna natukas pajjiżi. Dik biss il-problema, għat idumu. Il-tip ta' rotot ġifieri? Dik, il-rotot naħseb irridu jiġu fi qsar rotot. Dik iva dejqitni, għax Mater Dei kienu kunem waħda kull sija, jiena mmur l-isptar u kont insiba komda li minn hemmhekk mur għal Mater Dei. Issa biex toqgħod tmur hemmhekk terġa' tinżel. Rotot oħra li l-Kunsilli Lokali kienu lmentaw dwarhom qabel bdiet is-sistema l-ġdida kienu tas-swieqi, is-Siġġiewi u tal-Melli ħawl Armier. L-akbar problemi fis-servizz baqgħu fl-irħula, speċjalment fin-naħa t'isfel ta' Malta. F'Bormla karozza li kienet tgħaddi kull nofsija minn quddiem dal-asal issa tneħħiet. Futilajn min kien jaqbad karozza minn ħdejn il-ġerma issa qiegħed ikollu jimxi aktar minn kwarta biex jaqbdu d-dirett tal-belt. Oħrajn minn Santa Luċija ilmentaw li qed ikollhom imorru ħal Tarxien biex jaqbdu tal-linja. Ma tantx sabiħ llum ħatta l-ewwel darba jiena. Naħseb li se tkun l-aħħar darba qabel ma jirranġaw sew għax diżastru. Ħadd żewġ stages, 3 kwarti nistenna fuq l-ewwel stage u sija u 10 minuti fuq l-stage l-ieħor. Issa hawnhekk ma nafx kemm se nistenna. Min fejn kun ġejja, Sinjura? Minħaż-Żebbuġ għal ħal-Qormi, mbagħad minn ħal-Qormi għal ħaż-Żebbuġ sija oħra. Jitjieb mhux, forsi tieb naqra hawnhekk il-venda tal-belt. Nixtieqkom tmorru fl-irħula. Karozzi memx jien mit-8 sa' 9:30 nistenna fuq il-bastop ta' ħal-Qormi. Fl-aħħar sigħat Arriva qalet li minħabba ħsarat kellhom jitfu s-sistema elettronika ta' informazzjoni u l-peress aktar xufiera reġgħu ma marrux għax-xogħol se jinġiebu xufiera anke mill-Portugal u Spanja. Għalb il-kummenti negattivi iżda xorta hemm min huwa sodisfatt. Konta Monday u kien hawn diżastru sħiħ, ħabba li ma daħlux dak il-55 driver, imissa għamlu t-tinet, għamlu l-bankijiet tal-Iberek vera improvja. Vera tajba, oġbitni, drivers vera edukati, prunex inejt proset minn Vostingat minn għax kanna bżon bidla ħafna. Dan it-turist għal fl-Ingilterra l-Arriva wkoll m'għandhomx l-aqwa servizz. Iżda jgħid li l-akbar żbalji f'Malta saru minn min ippjana tibdil fis-sistema. This system works in the UK, you know, it works okay. Doesn't work here. Manifestly it's not working here. I just don't know what they're going to do with it. They've tried to be very clever, bringing an old service, which is basically practically a 19th century service, suddenly into the 21st century, and they haven't done the homework on it. They just have not tested the systems.